Fil-jiem li ġejjin se jibdew ix-xogħlijiet ta' konservazzjoni u restawr ta' 5 pitturi storiċi tal-Via Sagra fil-Knisja Parrokjali ta' Marija Bambina fin-Naxxar. Dan il-proġett li se jkun iffinanzjat minn fondi Ewropej se jsir minn professjonisti biex tinżamm l-awtentiċità u l-integrità storika ta' xogħlijiet. Il-proġett se jsir mill-programm Leader li fost oħrajn għandu lan li jissaħħaħ il-ħarsin tal-wirt kulturali u reliġjuż rurali u jkompli jirrawwem is-sens ta' identità u apprezzament fil-komunità. Ix-xogħol se jsir minn Gall Majstralu l-Laqda Kulturali Wirt Naxxar li se jaħdmu flimkien biex dan il-proġett jitwettaq b'suċċess u skont l-ogħla standards ta' konservazzjoni jispjega Viktor Zammit. Is-set tal-Via Sagra li hawn in-Naxxar kien inħadem bejn il-1777 u 1785. Huwa fih rappreżentanza ta' 8 artisti differenti, 8 pitturi, u fih huma dekorati bil-gwarniċa artistika u ndurata. Il-Ministru għall-Fondi Ewropej Stefan Zrinzozzo-Pardi fisser dan il-proġett bħala investiment fil-memorja kollettiva u fl-identità kulturali. Għalli apparti minn hekk dan il-proġett jagħti valur miżjud li r-rwol tal-aqdiet lokali u volontari bħal Laqda Kulturali Wirt Naxxar li ttieħu ħsieb ukoll il-Mużew tal-Knisja Parrokjali.